Il-grupp parlamentari tal-Partit Laburista issa huwa maqut dan kif issa ġew eletti deputati kollha li se jiffurmaw dan il-grupp wara li saru l-elezzjonijiet każwali f'7 distretti. Dan biex jimtlew il-postijiet li tħallew vakanti minn deputati li ġew eletti minn żewġ distretti. Fejn id-deċiżjoni tal-imdistretti ċedu d-deputati eletti minn żewġ distretti jittieħdet mill-Eżekuttiv tal-Partit Laburista. L-ewwel kandidat li ġie eletti tlieta kien Edward Zamit Lewis li tela wara li l-Ministru Edward Cicluna ċeda it-8 distrett. Kuntent illi issa fil-Kamra tad-Deputati nibqa' nagħti semi f'dak li jafdal il-Prim Ministru Joseph Muscat għal ġid tal-partit, però l-aktar għal ġid tal-pajjiż. Wara dan id-distrett ingħalaq it-tieni distrett fejn Glenn Bedingfield se jservi fil-Parlament wara li l-Ministru Helena Dalli ċediet dan id-distrett. Jiena mill-esperjenza tiegħi fil-politika li tmur lura għal dan aħħar 25 sena jew iktar fil-partit dejjem ġibt l-interessi tan-nies l-ewwel u dik hija l-prijorità li rrid nibqa' nagħmel. Is-sitt distrett kien minn tal-ewwel li jingħalaq kif kien hemm żewġ kandidati biss, hawn ġiet eletta s-Sindku ta' Ħalqormi Rożjen Kutajjar wara li s-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri ċeda dan id-distrett. Ħafna kuraġġ lejn din l-esperjenza l-ġdida issa għandha ħafna enerġija, ġieri looking forward, kuntenta li issa s-sitt distrett għandhom vuċi femminili, aħna dejjem kellna vuċi femminili fid-distrett tagħna, kellna lil Mary Louise Colejro Preca, lil-lum President, u kuntenta li xwara kollox ħajkonna addizzjoni oħra femminili fil-Parlament Malti li bħalma nafu huma verament ftit in-numru ta' nisa li ġew eletti sfortunatament f'din l-elezzjoni. Il-post vakanti tal-Ministru Michael Falzon fid-9 distrett imtela minn Manuel Mallija li għattini darba ser ikun qed iservi fil-Parlament. Ovvjament ix-xogħol tiegħi fil-Parlament ser ikompli. Ikompli mhux biss fl-interess tal-kostituenti tiegħi u ngħid hawnhekk mhux biss id-9 distrett, imma anki l-10 distrett x'inhi kontesta f'żewġ distretti, dan ix-xogħol ser ikompli biex nara illi il-kwalità ta' ħajja ta' il-votanti ta' il-kostituenti tiegħi tkun dejjem aħjar. It-12 distrett li tħalla vakanti minn Ministru Evarist Bartolo kien fost wieħed minn żewġ distretti illi fih kellhom isiru recounts. Dan minħabba li kien ammont żgħar li firret il-kandidati Deborah Xkembri u l-Viċi Sindku tal-Mellieħa Clayton Bartolo li eventwalment ġie elett. Inħares il-qudiem sabiex inservi fih dan gvern immexxi minn Dr. Joseph Muscat bħala Prim Ministru fejn hemm kabinett ta' stoffa ħafna, nemmen illi hemm nies validissimi, hemm nies illi għandhom esperjenza kbira, ħidma parlamentari b'servizz anke lejn il-pajjiż u għaldaqstant jiena li għadni żagħżugħ kif qed tant tajjeb int għandi ħafna x'nitgħallem. Il-5 distrett kien fost l-iktar mexxejja kif sa mill-bidu kien hemm indikazzjoni ċara li l-kandidat Stefan Zrinzo Azzopardi ser ikollu vantaġġ wara li wiret ammont kbir ta' voti mill-Prim Ministru Joseph Muscat li ċeda dan id-distrett. Irridu nkunu l-vuċi tan-nies, irridu nkunu dak il-vuċi li jkompli jmexxi l-affarijiet il-qudiem u naħseb illi se nkunu bħala tim min-naħa tal-Grupp Parlamentari Laburista se jkun tim kompatt, tim illi se jkompli jagħti dak is-sostenn meħtieġ biex il-kisbiet barra l-pajjiżna jkomplu jiġu dak ir-ritmu illi sadrajna illi twassal it-tmexxija ta' Gvern Laburista. Ir-raba' distrett kien l-aħħar wieħed li jingħalaq dan minħabba li kellhom isiru 3 recounts. Dan hekk kif fatt numru 4 l-kandidati Stefan Bontempo u Wendy Ellul kisbu l-istess ammont ta' voti. F'dan id-distrett wara li ċedih il-Ministru Chris Fern ġie elett it-tabib Etienne Grek. Hawnhekk ħanimxi definittivament linja pari pari mal-partit tiegħi, mal-Partit Laburista illi qiegħed fil-Gvern. Għandu ħafna proġetti, għandna programm elettorali li rridu naħdmu fuqu u rridu nwettqu għaliex aħna bħalma dejjem għadna u bħalma dejjem urejna illi il-programm elettorali dak li nwedu fih inwettquh. Jiġifieri jiena ħankun qed naħdem biex nara li l-Gvern iwettaq dak li wiegħed. Bekk il-membri parlamentari ser ikunu qed jieħdu l-ġurament tal-ħatra nhar is-Sibt li ġej fiċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Parlament.